Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ups! Waqqajt it-torri li kien qed jibni l-ħabib tiegħi. Għamilt żball. Ma kulħadd jagħmel l-iżbali. Anke jien, anke l-mama u l-papa, u anke intom. Kultant inwaqqgħu tazza ilma, jew inkella nkissru l-ġugarell ta' ħudna mingħajr ma rridu. Jien biżball il-qaddan it-torri li sieħbi kienet jibni. Min jaf kemm se jiddispjaċih. Meta nagħmlu żball, inħossuna ftit imdejqin. Inħossuna jisna irridu ninħebbew, imma l-iżballi mhumiex il-problema. L-importanti huwa x'nagħmlu wara li nagħmlu l-iżball. Jekk naħarbu, l-iżball ħajibqa' hemmhekk. U jaf jirrabjaw in-nies magħna. Għalhekk għandna kelma maġika oħra. Din tista' ssewwi ħafna affarijiet. Tafu l-imkelma qed ngħid tfal? Skużani, jew nistgħu ngħidu wkoll jiddispjaċini. Issa, la jasal lura l-ħabib tiegħi niskuża ruħi miegħu. Mhux apposta waqqajtu torri. Zizi tinsab fil-bitħa. Illum qattet ħafna ħin tpenġi dan il-passju bil-ġibs mal-art. Ara x'kuluri użat kulur aħmar biex tikteb in-numri. 1 u 2, 3, 4 u 5, 6, 7 u 8 u 9. Użat il-blu biex tpinġi l-burdura tal-passju u użat ukoll l-abjad u r-roża biex timla l-kaxxi bil-kulur. Lesta biex tilab u taqbes il-passju ma' sħaba. Kemm kuntenta Zizi bix-xogħol tagħha. Sa dan it-tant ġej Ġiġi. Qed jiġri qisu tigra taġġel ħafna. Imma Ġiġi mhux qed iħares il quddiem, ma jafx hemm mal-art quddiemu. Huwa qed jiġri dritt tal fuq it-tpinġija ta' Zizi. Ġiġi jgħaddi dritt minn fuq il-passju. Il-kuluri tal-ġibs jitħaltu kollha u t-tpinġija titħassar kompletament. Zizi taqbeż bil-qata li tieħu. Tħares lejn il-passju mħassar u mbagħad tħares lejn Ġiġi. Zizi tagħmel wiċċ ta' mdejqa. Għajnejha jimtlew bid-dmugħ. Il-passju tagħha spiċċa. Ġiġi mdejja wkoll qalbu tħabbat 6-6. Qed jibża li Zizi tinsab irrabjata ħafna għalih. Minflok ma jgħinha mill-ewwel, Ġiġi jaħrab jiġri u jinħeba wara siġra kbira. Imma rah, Ġiġi qed jittawwal minn wara s-siġra u jara lil Zizi waħedha tħares lejn l-art imdejqa. Ġiġi qed iħossu ħażin. Għalhekk huwa jagħmel kuraġġ, jieħu nifs twil u joħroġ minn wara s-siġra. Jimxi bil-mod saħdejn Zizi. Skużani Zizi, jiddispjaċini ħafna. Ma kontx qed inħares fejn qed nimxi, jgħid Ġiġi. Malli Zizi tisma' dawn il-kliem maġiċi, wiċċa jieħu d-dawl u tbissima terġa' lura. Tħares lejn Ġiġi u tagħtih tannieqa kbira. Taf li ma milix apposta, l-iżball inħafer. Issa Ġiġi qed jaqbad biċċa ġibs u flimkien jerġgħu ipenġu passju ieħor, isbaħ u akbar minn qabel. Żball. Skużani. Jiddispjaċini. Kuraġġ. Tannieqa.
L-aktar ħaġa diffiċli meta tagħmel żball hija li tammettih. Irid ikollok kuraġġ kbir biex tgħid skużani, imma meta tgħidha isek tkun neħejt ġebla tqila minn fuq żaqek. Issa, imislilkom, se nagħtikom ftit eżempji. Jekk tagħmlu dawn l-affarijiet, x'għandkom tgħidu? Qed tiġru fid-daru, bum! Tirfsu fuq it-pinġija ġdida li għadu kif għamel Hug. U tqattawilu biżball. X'għandkom tgħidu? Tajtu u taħarbu? Le. Tgħidu skużani, jiddispjaċini. Eżatt! U mbagħad għenuh pinġi oħra. Eżempju ieħor. Għandek il-ġuħ u hemm bżonn tiekol xi ħaġa. U trid tgħid lill-mama biex issajrlek xi ħaġa. Xi tgħid? Ma, sajjar li xi ħaġa issa! Jew inkella, ma, tista' sajjar li xi ħaġa jekk jogħġbok u nista' ngħinek biex nitgħallem? Liema waħda hija l-iktar ġentili? L-ewwel, it-tieni, l-ewwel. It-tieni waħda, ekku, meta tkun bil-ġuħ u għadkom ma tafux issajru ħafna, tistgħu titolbu b'mod kalm lil xi ħadd biex isajrilkom. U tistgħu wkoll toffru biex tgħinu. L-aħħar waħda. Ser tagħlaq eluq snienek. In-nanna tiġi u tikom rigal kbir mgeżwer f'karta tleq. X'għandkom tgħidu? Tgħidula skużani? Le, żgur le. Tgħidula il-kelma maġika l-oħra. Grazzi! Ftakru tfal, li żbalji ma jagħmlulkomx tfal ħżiena. L-iżbalji juru li qed nitgħallmu. L-importanti huwa li qatt ma tinħbew mill-iżbalji tagħkom. Użaw din il-kolla maġika tal-jiddispjaċini u se taraw kif il-ħbieb u l-familja jkunu lesti biex jaffrulkom mill-ewwel. Ciao, ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.